Il-Maltin u lawċin għandhom rasom mistriħa li l-kontijiet sta' dawlu tal-ilma kienu u sejjib għaw irħas. Sosna dan il-Prim-Ministru Joseph Muscat li għata attività so politika fi x għawdex spiega kif il deċiżjoni tal-pajzi tal-lopek li naqsu l-produzzjoni tal zejt b'3% waslet biex fġima wahda bis il-prezz tal sej kun zdit bitlettax fil Dan ifisser illi kikumux l politika il palma ta' dan il-gvern pal kien jġri sa' ftit ta' s-nilu u u kol kienu jollew il kontiet ta' dawlu tal-ilma. Il-Maltin u lawċin, fil waqtli il-pajzi kolla tal-Europa inkwetati u fil-gazzetti ħajola l-prezz tal-elettriku ħajola l-prezz tal-fjuwil. ħaġa oħra: il-Maltin u għawċin rasom rasom Dan huwa gvern tabidla. Gvern li fiklim il-Prim-Ministru meċċejt tal-Partit Laburista jirrispetta l istituzzjonijiet iżda mhuwiex parti mill-establishment. U aħna nirrispettawhom l-istituzzjonijiet meta l-qorti ta kontrina ta' siġġijiet. Edna li ma naqblux, ma nirrispettawha. L-istess rispetu kollaborazzjoni sir ma l-Auditur ġenerali, bil-Prim-Ministru jispiega kif differenza l dak li kienisefiz min Amministrazzjoni preċedenti għadan il-Gvern jgħati widen u jgħati risposta l-rapporti mħejji. Fejn l-Auditur ikollu raġun, nejdu għandu raġun, għahna dawn il-passi. Fejn l-Auditur ma neċ għandu raġun, fejn għanna versjoni oħra tal-affarijiet, nispiegaw għadik il-verżjoni. mill-ġdid: mod ta' kif? l-istituzzjoniet iġu rispettati bil-fatti. Il-Prim-Ministru temjajt li meta l-poplu jidġu biex jieħu deċizjoni sentajn uħra għandu jistaqsi jek situazzjoni tija u aħjar min dik li kienet taħt amministrazzjoni preċedenti jek il-pajis kollu jiex f-situazzjoni aħjar u jek jirġu la dan il-gvern situazzjoni ux se tkun aħjar. Bil-Prim-Ministru jinsa pottimist li tweġinba tal-maġoranza tal-poplu setkun tkun iva. U li il-ġiet jasalan kol-hat o dan il-fajis e komplej kon suċess.